Fi kliem għal-Frezzant il-kawlata ta' tliet sptarijiet tbaqala xtatina f'sorpriżi u diżappunti. Storja li fi kliem għal-Frezzant tiżvela fost l-oħrajn żewġ problemi fondamentali fit-tmexxija pubblika tal-pajjiż li ntilfet ħafna mit-tifsira tal-amministrazzjoni pubblika u li għall-gvern tonnu li l-privatizzazzjoni tfisser biljett irħis għall-effiċjenza. Fuq Facebook l-MP Laburista l-Frezzant tenna li l-affarijiet tal-gvern qatt m'għandhom jitmexxew jisu kien hemm xi arranġament bejn tnejn jew tliet individwi ta' ġewwa. Għall-Frezzant tenna li l-proċeduri stabiliti fit-tmexxija pubblika huma differenti u dejjem jeħtieġ li jkunu segwiti b'lejjaltà biex tkun assigurata trasparenza u sens ta' kontabilità. L-eks Laburista qal li mingħajr dawn il-prinċipi jikber iċ-ċans li deals bħal dawn jispiċċaw diżastru monumentali. B'reazzjoni għal din il-post kien hemm bosta li kummentaw fosthom raġel li qal li jixtieq li l-kriminali ma jkomplux jaħtfu l-Partit Laburista. Oħrajn qalu li fil-Partit Laburista min irid politika ġenwina qed qaċtuh lem dan fil-waqt li persuna oħra saqsiet meta il-Partit Laburista se jitnaddaf għax kif inhu għaddej qiegħed jeqret it-twemmin tiegħu.